Il-vot li ttieħed l-erba' filgħaxija fil-Parlament fuq il-liġi dwar il-vjolenza abbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika reġgħel darb'oħra wera l-qasma li hemm fih dan l-Oppożizzjoni. Dan kien diskuss waqt il-programm Pjazza imxandar fuq Wan fil-jum tal-Ħamis, fejn l-opinjonista Simon Merċieqa tkellem fuq l-aspett tad-deputati u anke fuq il-partitarji. Terz tad-deputati Nazzjonalisti vvutaw mal-Gvern fuq l-imsemmija liġi. Mossa li skont Dr. Merċieqa toħloq konfużjoni vis-a-vis dak li l-istess deputati jgħidu fuq il-Gvern. Għax tispiċċa tiġi li inti qed tikkritika l Joseph Muscat fuq naħa. U qed tivvota miegħu fuq naħa l-oħra. U din ikrea konfużjoni. Li qed tgħid jew fuq Joseph Muscat mhux minnu. Għax kieku minnu ma tivvotax miegħu. Jew kieku minnu qed tieħed raġuna allura. Il-Ħamis filgħaxija, meta kien mistieden flimkien mal-opinjonista Alex Saliba, is-Sur Merċieqa rrimarka li dak li jagħmel il-grupp ta' Busuttil ma niżel tajjeb xejn mal-Partitarji Nazzjonalisti. L-istess partitarji li sal-elezzjoni tal-2017 kienu qed jappoġġjaw lill-eks kap Simon Busuttil. Fil-medja soċjali il-Partitarji Nazzjonalisti ma tantx ħaduha mod pożittiv il-pożizzjoni li ha Simon Busuttil u id-deputati l-oħrajn. Bil-qasma tiqpa tippersisti fih dan il-Partit Nazzjonalista, il-Kap Adrian Delija qed ikun kostrett jieħu deċiżjonijiet li huma qlilin minn dak li jixtiequ. Dr. Merċieqa ma qagħdx idur mal-lewża u saħaq li dan ma jawgurax tajjeb għall-Oppożizzjoni. Biss ovvjament qasma bħal di partit politiku qatt ma jista' jerbaħ elezzjoni. Full stop.